Matul l ftit minuti qabel għal un-nominazzjonijiet tal-ħatra ta' żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista, der jippassiġġa għoddim id-dar ċentrali l-eks Ministru George Pulicino li ġie użat sabiex ta' riserva f'każ li demar koma jitfaċċax. Fil-fatt sorsi qrib id-dar ċentrali għalunna il-Sajmin Busuttili tnejn fil-għaxija bata l Pulicino d-dar ċentrali sabiex jinfurmaħ li huwa ser ikun il-riserva fqas li Demarko ma jitfacċax matul il-ġurnata li fija intlaqaw il-nominazzjonijiet għal-kariga ta' Vici kap nazjonalista. Dan kollu sar sabiex buzuttil ma jiġix irredikolat wara wara li kellu joħlo kariga ġdida ta' viċi kap għal-laffarijiet tal-partijt sabiex Demarko ikun jistajt l laq wahdu fil-fat sabiex ma jatix fil-ajn mal wasta ta' Mario De Marco fil-dar ċentrali. 13 minuta biss għaber skada l-periodu ta' nominazzjonijiet, George Pulicino, spiċċa kellu jakkumpanijaħan għant segretarju ġenerali Paolo Borċolovir sabiex jiprezenta il-nominatijaw. Jider il-li saret pressjoni kbira fuq De Marco, sabiex jikkontesta l-din il-kariga matul dawn laħħar ħamistijim, Kemm minn Simon Buzotti lu kif ukoll mill-istess klikka li ħadmet kontra tiegħu fit-tellieqa għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Pressjoni li saret sabiex dawn il-kunsilliera il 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 u attivisti li u l demarko bħala mexxej nazzjonalista jibqgħu iħossuhom komdi fi il-partit. Min naħa l-oħra kemm il-familjari ta' Demarko u kif ukoll in-nies li kienu viċin tiegħu widbuh kemm il-darba sabiex ma jiġix użat minn Buzottilu l-klikka il-li dered bieċar, il-li ridet tin edha bieċ sabiex ti prova tressaq lejn il-partijt, nis il-li ma jafdawx il-kap il-ġdijt tal-partijt. Saħan sitra kienemmu li l-Mario De Marco li ċans sa sabiex jmeċ il-partijt ma kienx issa, izda ħamissni noħra, e kif fi kliemom jgħabbużuttil jitlef l-elezzjoni ġenerali li ġeja, kemu, u kifu kol il-klikka ta' madwaru, tisbitċa titlef posta.